Dik li setet kienet traġedja inbidlet fi storja sabiħa ta' ħajja grazzi għal persuna li wettaq att erojku. Huwa Daniel Portelli dan l-eroj, Food and Beverage Manager fl-lukanda ewlenija fil-Mellieħa illi kien għaddej bil-ġurnata tax-xogħol tiegħu nhar il-ħadd li għadda meta fir-ristorant tal-lukanda kien hemm mara li ntilfet minn sensija. Kienu ħafna dawk li nġabru madwar il-mara u pruvaw jgħinuha billi ġabuha s-silġ fost affarijiet oħra, iżda l-mara li kienet intilfet minn sensija baqgħet ma reaġixxietx. Kien l-intervent f'waqtu ta' Daniel Portelli li nduna li l-mara kienet probabbilment f'gat f'xi ikel meta wettaq fuqha dik li tissejjaħ il-Heimlich Maneuver. Fil-pront il-mara neħħit li kelli kien weħlilha u bdiet ġejja ftaħħa bil-mod il-mod. Il-familja tal-mara f'post fuq Facebook faħru l-azzjoni pronta ta' Portelli li salvat ħajjet il-mara u ringrazzjatu. Kieku ma kienx hu qalu fil-post, kieku kienu jkunu qed jiktbu affarijiet ferm differenti. Fil-post selmu l-memorja ta' Ryan Tonna, il-pulizija ta' 36 sena li sfortunatament tilef ħajtu aktar kmieni din il-ġimgħa meta faga fl-ikel waqt li kien l-Italja biex jipparteċipa f'maratona. Intant wara l-mewt ta' Tonna filmat tal-maratona li saret f'Pisa u li fiha ipparteċipa l-Pulizija Malti isellem lill-istess Tonna bil-messaġġ Goodbye Ryan.